Id-deċiżjonijiet dwar il-COVID-19 għandhom ikunu fidejn l-awtoritajiet tas-saħħa u mhux fidejn il-Prim Ministru. Dan sostnieħ il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt il-laqa li hu kellu ma' Superintendent tas-Saħħa Pubblika il-Professur Charmaine Gauci. Din il-laqa kienet waħda minn numru tal-laqat li qed ikollu tim ta' azzjoni dwar il-COVID imwaqqaf mill-kap tal-Oppożizzjoni. Matul il-laqa Bernard Grech tenna l-fiduċja tal-Partit Nazzjonalista fis-Superintendent tas-Saħħa Pubblika u fl-esperti li jaħdmu magħha u esprima dispjaċir għal fatt li ħidmithom ġiet imxekkla minn dikjarazzjonijiet kontrastanti li għamel il-Prim Ministru. Aktar tard dan it-tim ta' azzjoni iltaqa' mal-Assoċjazzjoni Medika Maltija fejn komplew id-diskussjonijiet dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija. Hawnhekk Bernard Grech issaħaq li l-Partit Nazzjonalista jrid mhux biss jifhem is-sitwazzjoni li qed jaffaċċjaw it-tobba imma jara kif jista' jgħin biex il-ħajja tal-pazjenti u tal-frontliners tkun aħjar għal ġid ta' kulħadd. It-tim ta' azzjoni hu ffirmat mid-deputati Stephen Spiteri, Claudio Grech, Clyde Puli, Claudette Buttigieg u Maria De Guara.